F'Baħar Wieħed ix-xandar għall-ewwel darba fuq ir-Rediffusion u mbagħad għal darba darbtejn fuq it-televiżjoni. Meta x-xandar fl-1976 tniżżel fl-istorja bħala l-ewwel teledram Malti u tant baqa' attwali li 26 sena wara ittella mill-ġdid. Jekk nibqgħu sejrin hekk, ma nafx nsejbat li żjed. Ibagħti kulħadd, iż-żewġ partijiet tas-soċjetà. Ħallik miż-żewġ partijiet tas-soċjetà lina. Aħna qed ngħixu f'soċjetà li fassalni aħna stess. Żbaljajna qsamna fit-tnejn, is-soċjetà hija waħda. Baħar Wieħed kienet miktuba mill-Lino Grek. Kienet ġrajja illi tirrakkonta l-istorja ta' din il-mara jisimha Ġoma, bir-raġel tagħha Pinu, li ma nies sempliċi li ma kienu jippretendu xejn. Biss l-interessanti mbagħad kellek ukoll dawna kienu tas-soċjetà ta' ngħidha ta' nies li huma daqsxejn l-isfel. Mbagħad li jiġri huwa illi it-tifla tagħhom issir tħobb dan iż-żagħżugħ li jkun avukat, li missieru jkun maġistrat u li ommu tkun ovvjament ta' ċerta kultura. U dik kienet naħseb waħda mill-iktar affarijiet li kienet qablet l-immaġinazzjoni tal-pubbliku enormi għaliex bħala kitba sa fejn naf jien kienet ġdida. L-iktar kienet ġdida għat-television. U ovvjament in-nies ħassew dak il-mod li fejn għandek dina il-mara Ġoma li kienet daqsxejn ta' ċerta klassi, imma b'kontrast mbagħad bil-mara tal-maġistrat li hija hemm fuq net minn għalija insomma. Ara kien hawn dal-konflitt enormi. Imma mbagħad kien hemm karattri oħra, ma din kienet kitba li għall-Ilsin Malti wera għall-televiżjoni xi ħaġa ġdida kompletament. U sempliċi raġuni kienet li kienet analiżi ta' nies komuni u nies li kellhom daqsxejn moħħ differenti. Kif jingħaqdu daw? U din il-kitba tal-Lino Grek kienet tispjega kif dawn jistgħu jingħaqdu b'mod kawt u b'mod ġentili. Bħala lingwa, Lino Grek kien bravu biżżejjed illi n-nies ta' ċerta klassi jitkellmu mod, in-nies ta' ċerta klassi jitkellmu mod ieħor, in-nies ta' ċerta klassi. Il-lingwaġġ kien ikun jaqbel skont, ma rridx nuża il-kelma klassi ma toġobniex, skont l-ambjent li trabbew fih. Ma nafx se tkun ġibtek bħal-msierek isom ta' żingari u l-maġistrat ġibtu ħaġa jieħu gospija l-frut. Meta darba jiena spiċċajt għaw ngħidet jaxġi Lino Grek biex għax kien jifliqetna minn ħafna sigħat u tlaqna fit-8:30 minn Gwardamanġa, tlaqna għaw biex imorru taslima fejn kien joqgħdu u nsibu t-toroq kollha vojta. Għattu dax ġara. Għallu mhux tortijak. Għalli, għallex bħalissa ma t-tnejn, 8:30 f'Baħar Wieħed. U t-toroq kien ikunu vojta. Ġifieri dik kienet reazzjoni. Għal-raġuni li Lino Grek qabad ir-ruħ l-ħsieb il-psikoloġija taħna il-Maltin. U għalhekk kienet mhijiex meqjusa xi letteratura kbira jew biss minnaħa l-oħra kienet għamlet ċertu impatt qawwi fuq il-nies li kienu jaraw television, jħobbu television. U f'kull lat, għax biex il-Parlament kien jagħmel ir-recess fit-8:30 ħalli jmorru jaraw f'Baħar Wieħed ta' Ġoma. Ġifieri l-impatt tiegħu bħala studju ħafif ta' kif jitkellmu n-nies ta' livelli differenti fil-soċjetà tagħna. Dan hu d-destin tagħna. Ma jaħmlunix inkwieti. Il-passi ta' ġiet tal nies li nittara xi dew iweġġgħu l-widnejn ta' min m'għandux jagħmel. X'tagħmel? Għandi xi ngħid.
Mhux il-widnejn u weġġaw mal-għajnejn. Dak l-isforz li jsir fuqhom biex minn dik id-daqsxejn ta' toqba tas-serratura inemsu jaraw minnu ġej u jaħdu r-ritratta min jabbuża jiġi fuq l-arba tabela. Importanti li konna iktar u iktar produzzjonijiet li huma bil-Malti. Ġifieri ma rridu noqogħdu attenti ma nitilfux il-lingwa. Ġifieri dik l-iktar ħaġa importanti għalija li rridu noqogħdu attenti li l-edukazzjoni mhix sempliċement titgħallem l-Ingliż, Italjan, jiena nista' kont fortunat li mhux ħażin għandi lingwaġġ, imma li nitilfu l-Malti qatt Alla ħares. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.